Calleja bil-kanzunetta This Is The Night se jirrappreżenta lil Malta fil-Eurovision li se jsir f'Baku fl-Azerbajġan f'Mejju li ġej. Il-kantant ta' 22 sena mill-Ħamrun rebaħ il-Malta Eurovision Song Contest is-Sibt wara li għadda mis-semifinali tal-ġimgħa. Il-kantant żagħżugħ kien viżibilment emozzjonat meta permezz tal-aħħar vot tal-ġurija kien dikjarat rebbieħ tal-konkors. This Is The Night ġabet total ta' 84 punt meta ħadet il-massimu tal-punti tat-televoting kif ukoll 12 punt mingħand bosta membri tal-ġurija. F'kummenti lil Net News Kurt qal li kien emozzjonat u onorat fil-waqt li qal li s-suċċess mhux tiegħu biss iżda tat-tim kollu tiegħu. Naħseb ir-reazzjoni bħalma kellna kull kantanti hija li tkun bla kliem għax tkun għadek ma tkunx qed tistenna dan ir-riżultat. Tibda ovvjament tieħu pjaċir illi l-Maltin urew fiduċja fil-kanzunetta. U tkellem ukoll dwar il-ħidma qibsa biex wasal sawn. Ħdimna iva, tfajna ħafna effort f'dawk it-3 minuti. Tfajna ħafna effort, ġifieri, ma stajniex naslu hekk mingħajr it-tim tiegħi. Però ġifieri ħdimna għal dan ir-riżultat, però ovvjament ħallejna f'idejn il-pubbliku. Il-Eurovision fl-Azerbajġan se jkun imqassam f'żewġ semifinali fit-22 u l-24 ta' Mejju bil-kantant Malti se jieħu sehem fit-tieni serata. Dan bit-tama li għaddi għas-serata finali li se ssir fis-26 ta' Mejju. Il-Malta Eurovision Song Contest sar fl-MFCC f'Taqali f'serata mżewqa bi spettaklu minn kantanti stabiliti Maltin u anke barranin. Spikkat il-preżenza ta' Ellu Niki, il-kantanti mill-Azerbajġan li rebħu l-edizzjoni tas-sena l-oħra tal-Eurovision bil-kanzunetta Running Scared. Ħadet sem ukoll il-kantanta Franċiża Angun li se tirrappreżenta lil pajjiżha fil-konkors ta' din is-sena kif ukoll ir-rebbieħ Malti tas-sena li għaddiet Glenn Vella. Iżda issa l-attenzjoni kollha fuq Kurt Calleja li fix-xhur li ġejjin l-skur se jkun impenjat biex flimkien mal-band tiegħu jagħti l-aħjar wirja f'isem Malta ġewwa l-Azerbajġan.